Park, Latin, Gauchi. Hello. Sean Adam. All right. All right. Preparat? Hey, I was preparat. Hafna jem inni dal-axar ftit illi ma wara bootcamp ma bdejt nipprepara ma l-ewwel għal dal performance. Tajjeb. X'għandek preparat lilna? Ħan kont nikanta Feel ta' Robbie Williams. Nispera tixobku. Okay. Good luck. Thank you. Contact the living. Not sure I understand this role I've been given. I sit and talk to God, and He just laughs at my plans. My head speaks a language I don't understand. Come on. I just want to feel real love, feel the home that I live in. 'Cause I got too much life running through my veins, going to ma tanċi konvinċetni l-lejla, l-affarijiet li provajt tibdel mis-song, illi kultant song niprofaw namluha tagħna, ma għamlux ġid lis-song. Però nirrabja għax għandek ħafna kwalitajiet tajbin, però għadek ma raftomx. Jien naħseb illi biżmien tarafhom u tasal x'imkien fej tista' timmiljora ħafna il-prestazzjoni tiegħek. Però llum jiddispjaċini ma ikkonvenġetnix. Qegħdin naqbel ma' Ivan, naħseb li għandek ħafna potenzjal imma ġust għadek m'intix lesta issa għax naħseb li għandek il-kwalitajiet kollha li għandek bżonn, ġust ma naħsibx li huma rfinati biżejjed għal din il-fażi tal-kompetizzjoni jiddispjaċini. Nemmen li għadek żgħir, għandek ħafna potenzjal, imma nemmen li leħnek għadu jrid jimmatura u għadek trid tifhem ċertu teknika li tista' tuża biex issir ħafna ħjar. Biex wieħed jirnexxi jkollu karriera dell-industrija, l-ammont ta' sagrifiċċji, xogħol, ħidma, tagħlim, esperjenza li jrid ikollok huma infiniti. Ma tagħtik ma tafx kif tagħmel xi ħaġa tiegħek. U allura għandik parrier taħdem fuq songs oriġinali. Hemmhekk biss issa tintilef u ssib lilek innifsek. Ħajkolli ngħidlek lejha llum imma xorta waħda proset għax m'għamel xejn ħażin. Ir-realtà just standard huma all-in. Xorta waħda għadhom. Keep it up, all right? Thank you. Ciao.